Ġesu jgħid lin-nies u lilna wkoll aħdmu għall-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Li huwa l-ikel li Alla joffrilna u li m'għandux expiry date. Insellmilkom u nistedinkom għal 193 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-isfond tad-diskors sabiħ li Ġesu jagħmel fis-sinagoga ta' Kafarnaum wara s-sinjal ta' tkattir tal-ħobs hemm dik il-ġrajja sabiħa immens tal-Antik Testament, il-ġrajja tal-manna li kienet imnaqxa fil-memorja storika tal-poplu l-magħżul. Bħala sinjal tal-kura tal-indukrar ta' Alla anki fl-40 sena mixi fid-deżert, Alla kien offrilhom l-hekk imsejjaħ ħobs nieżel mis-sema, jew kif isejjaħlu is-Salm 78 jew il-kittieb tal-ktieb tal-erf il-ħobs tal-anġli. Hija l-manna tad-deżert illi sostniet fiżikament lil poplu u kienet sinjal tal-imħabba tremenda tal-Alla għal poplu tiegħu, anki fin-nixfa tad-deżert. Ġesu għandu f'moħħu din il-manna. Imma l-manna li kien ta' Mosè, skont ir-rakkont tal-ktieb tal-Eżodu, kien ikel li jgħaddi minn kiel il-manna miet. Ġesu joffri lil poplu tiegħu ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Dan id-diskors sabiħ Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala l-ħobs veru li nieżel mis-sema, ħobs li verament jagħti il-ħajja fil-preżent u jagħti il-ħajja ta' dejjem. Is-sinjal ta' tkattir tal-ħobs għalhekk isir sinjal tal-abbundanza tal-imħabba tal-Alla li tidher fil-persuna ta' Ġesu moti għalina. Moti għalina bħala bniedem, moti għalina bħala kelma tal-ħajja, moti għalina bħala Ewkaristija. U għalhekk propju għalhekk li Ġesu jistieden lill-poplu li kien qed ifittxu bil-ħerqa biex l-ewwel u qabel kollox jemmen fih. Ikattar il-fidi fih bħala il-mibgħut ta' Alla, dak biss kapaċi li jsostni lill-bniedem imantnieh u jagħtih il-ħajja vera, il-ħajja ta' dejjem. Ġesu jistedinna biex nixxenqu għalih, biex fih bħala ikel li ma jiskadi qatt insibu l-veru sens tal-ħajja tagħna. Jalla il-mulej Ġesu ikun dan il-ħobs li verament jagħtina l-ħajja illum. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.